Daniel Muka u Viktor Dragomanski tilfu l-appell li resqu brabta mas sentenzi tagħhom brabta mal-qtil ta' Chris Pandolfino u Ivor Maciejowski f'Taslima f'Awwissu 2020. Fit-tmiem il-ġuri Muka nstab ħati ta' qtil u ġie kkundannat omru l-ħabs filwaqt li Dragomanski nstab ħati ta' serqa aggravat bl-omiċidju u ngħata sentenza ta' 40 sena ħabs. Luca Emanuele Corito ta' 23 sena u Kenneth Zarb ta' 26 sena tresqu l-qorti b'akkużi ta' possess ta' droga mhux għall-użu personali. Il-pulizija bdew jissegwu lil Corito u nnotaw sensiela ta' laqat suspettużi ma' diversi persuni. Meta l-uffiċjali intervjenew u wettqu tfittxija fuq l-akkużati u fil-vettura tagħhom instabu kokaina, eroina u kannabis. Allegatament ġew issekwestrati madwar 60 gramma kokaina. Fil-qorti intqal li Corito qed jiffaċċja wkoll akkużi separati relatati ma' ksur ta' kundizzjonijiet tal-ħelsien mill-arrest f'każijiet oħra. It-talba għal ħelsien mill-arrest ta' Corito ġiet miċħuda minħabba s-serjetà tal-każ. Zarb ingħata l-ħelsien mill-arrest taħt kundizzjonijiet stretti fosthom garanzija personali u l-obbligu li jiffirma fl-assa tal-pulizija. Matthew Frendo ta' 50 sena li jgħix ħassebbuċ ġie kkundannat 8 snin ħabs wara li ammetta li seraq karozza mir Rabat Għawdex u wettaq hold-up f'supermarket fix-Xara fl-istess jum f'Settembru li għadda. Qabel is-sentenza, il-Maġistrat Jean Paul Grech ikkunsidra rapport ta' probation officer li rakkomanda pjena effettiva ta' ħabs. Il-qorti enfasizzat il-gravità tal-hold-up speċjalment minħabba l-użu ta' pistola finta f'ħin meta kien hemm klijenti u ħaddiema fil-ħanut kif ukoll li huwa riċediv.